Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Hawn x'ġara? Hekk nista' narakom aħjar. Ġieli ħriġtu barra fix-xhur tal-ħarifa jew tax-xitwa u l-ajru jkun tassew imċajpar. Din Malta ma tantx tiġri, però jeżistu pajjiżi madwar id-dinja fejn iċ-ċpar jifforma ta' spiss. Tiftakru meta semmejna dawk il-qtar żgħar li jiġu evaporati biex jiffurmaw sħab fis-sema? Iċ-ċpar huma dawk il-qtar żgħar illi jiġu ffurmati iktar l-isfel. B'hekk meta jkun iċ-ċpar tkun qisek mieġi minn ġo sħaba. Kollox jibda jidher abjad u mċajpar. U meta ċpar ikun fl-aqwa tiegħu, bilkemm tkun tista' tara x'hemm quddiemek. Bonġo Tetu. Il-laħwa, dan kif mu jidher xejn mit-tieq għallum. L-arra d-diena u qas is-siġar tat-tuffieħ mu jidhru. X'biċċa din? Tetu jaqbad it-telefon u jċempel lil Kika biex jara n-naħa tagħha jekk jidher xi ħaġa. Kika wkoll għadha kemm qamet u anke ħdejha mu jidher xejn. Tetu jibda jgħidilha li bil-fors ġie xi ħadd bil-lejl u bajjat kullimkien biż-żeba bajda. Sadattant qed iċemplilhom Nunu, qed jgħidilhom li ħareġ dawra pejxa u issa ma jistax isibha għax mu jidher xejn. Tetu u Kika joħorġu barra biex jgħinu lil Nunu jfittex lil pejxa u jispiċċaw jabtu fih għax mhumiex jaraw. Il-koll jiddeċiedu li jżommu jdej xulxin biex forsi jkunu jistgħu jimxu aħjar. Hekk kif jibdew mexjin, f'daqqa waħda jilmħu mostru ġej mill-bogħod. Kika, Tetu u Nunu tajċ kemm qed jibżgħu minn dal-mostru. Il-mostru qed jibqa' miexi lejhom. Imma żomm ftit. Dan mhux mostru, dik Zizi. U wara għandha lil pejxa magħha wkoll. Kemm qed jifraħ Nunu li reġa' sab lil pejxa? Tetu qed jistaqsi lil Zizi jekk tafx għalfejn kullum kien qed jidher abjad u gris. Zizi tispjegalhom li dak li qed jaraw huwa ċpar u mhux żeba bajda u ċpar jibda jitlaq ftit ftit sakemm terġa' titfaxxa x-xemx. U laqgħet insemmu x-xitwa. Tafu x'jiġri minn dawk il-qtar żgħar li jiffurmaw sħab fis-sema meta tkun ġurnata tassew kiesħa? Dak il-qtar isir silġ. U b'hekk kultant minflok ix-xita li aħna mdorrin naraw is-soltu, ikun hemm xita tas-silġ. Kemm nieħu gost nisimgħu ħabbat mat-tieqa. Meta jkun ħafna ksieħ barra minn Malta tagħmel il-borra u ħafna tfal iħobbu jibnu xi borrinu. Biex tibni borrinu, trid tilbes ingwanti ħoxnin għax il-borra tkun kiesħa ħafna u ħafna. Ara, l-ewwel tifforma l-parti t'isfel. U mbagħad tifforma ballun ieħor għall-parti tan-nofs, u mbagħad tpoġġi ballun iżgħar għal fuq nett. U wara tkun tista' żejjen il-borrinu b'xi kappell, karrotta u xalla. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax sama aħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.